Iċ-ċifri ppubblikati mill-Eurostat fl-2018 juru li Malta rat l-akbar progress mill-2004 l-hawn fl-att ta' studenti li jitilqu kmieni mis-sistema edukattiva. Fil-fatt Malta kisbet tnaqqis b'ritmu kostanti fir-rata ta' dawk magħrufa bħala early school leavers matul l-aħħar snin li minn 23.8% fl-2010 din ir-rata fl-2017 niżlet għal 17.7%. Dan ifisser li pajjiżna ma baqax fl-aħħar post fejn kien staġnat għal numru ta' snin. Fil-fatt iċ-ċifri tal-Eurostat juru li pajjiżi bħal Spanja u bħal Rumanija jinsabu wara pajjiżna. Fis-stqarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni qal li l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jagħti stampa skorretta dwar dan is-settur. Fakkar f'diversi miżuri li ħall-Gvern biex anqas studenti jħallu l-bankijiet tal-iskola kmieni fosthom il-klassijiet tar-reviżjoni tas-sekk b'xejn li fl-aħħar 3 snin għenu mal-2000 student matul ix-xhur tas-sajf. Semma wkoll l-eżamijiet tas-sekk u tal-medsek b'xejn fejn kull familja bdiet tifranka mal-€200 u l-programmi ffukati bħal dak tal-Alternative Learning Programme u l-użu tat-tablet li biex titnaqqas il-firda diġitali. Il-Ministru qal li dawn il-miżuri huma f'kuntest ta' ftehim ġdid li żied is-sigħat ta' taħriġ u ta' żvilupp professjonali tal-edukaturi kif ukoll ir-reviżjoni tas-sillabi li għall-ewwel darba qed isiru b'konsultazzjoni mal-edukaturi u mal-industrija bl-introduzzjoni ta' forom varji ta' assessjar fost l-oħrajn. Il-Ministeru sostna li l-investiment fis-sapport soċjali li ħall-Gvern qed jibda jħalli l-frott u l-pass bl-introduzzjoni ta' programmi alternattivi kienu fost ir-raġunijiet li r-rati ta' assentejiżmu u titjib fl-indikaturi tal-early school leavers qed juru xejriet pożittivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.